Malta aħjar m'għandix tibqa' biss ħolma, imma sa tkun proġett li nagħmlu flimkien u li verament isir attwali. Hekk sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch meta nieda skema ġdida ta' crowdfunding. Din id-darba sabiex issir konvenzjoni nazzjonali fi frar illi ġej sabiex il-vuċi tal-poplu jkun verament fiċ-ċentru tal-politika tal-Partit Nazzjonalista. Malta aħjar ma tibqax biss ħolma, imma tkun proġett li nniżġuh flimkien, li nagħmluh flimkien u li verament isir attwali. Fi kliem Alex Borch din l-inizjattiva ta' crowdfunding ġiet imnedija sabiex bil-Konvenzjoni Nazzjonali jitnissel sens ta' kuraġġ fil-pajjiż u l-Partit Nazzjonalista ikun jista' jdawwar l-isfidi li qed ngħixu fihom bħalissa f'opportunità ħalli jagħti direzzjoni ċara lil Malta Għawdex. Il-bidliet u l-isfidi li qed naffaċċjaw bħalissa huma reali qed iħossuhom iż-żgħażagħ, il-familji, in-negozji, il-ħaddiema u l-komunitajiet ta' madwarna. Dawn huma sfidi reali. Però jien ma narawx biss bħala sfida, narhom ukoll bħala opportunità. Opportunità biex flimkien nieqfu, nirriflettu u nfasslu il-politika u d-direzzjoni ta' fejn irridu nieħdu lil pajjiżna. Il-Konvenzjoni Nazzjonali hija waħda mill-wedi li qed iwettaq Alex Borch u li kienet ġiet ippreżentata fil-kampanja għat-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista matul is-sajf li għadda u dan huwa t-tieni proċess ta' crowdfunding li qed iniedi l-Partit Nazzjonalista. Bl-ewwel crowdfunding kien ta' suċċess kbir fejn fi ftit jiem intlaħqet is-somma li kienet meħtieġa sabiex il-Partit Nazzjonalista iniedi l-podcast uffiċjali tiegħu.